Il-fjuri. Meta nhar ta' ħadd jiġi xi ħadd biex jiekol fid-dar tagħna fuq il-mejda, il-mama tagħmel tazza bl-ilma bil-fjuri fiha biex ikollna sabiħ. Fil-ġnien inħobb ngħaddi minn fejn il-fjuri sbieħ, fjuri kbar ta' kull kulur u oħrajn żgħar imma li jfuħu ħafna. Meta immur il-Knisja li żjed meta jkun hemm il-festa, nara l-fjuri fuq l-altar u kull imkien. Għax il-fjuri jagħmlu sabiħ. Darba l-mama kienet ma tiflaħx u l-papa ġabilha l-fjuri. Tajt kemm ħadet pjaċir bihom, ħallithom ħdejha biex tkun tista' tħares lejhom. Tgħidli li meta tarahom tiftakar fil-papa li qiegħed jaħdem għalina. Il-fjuri huma rigal li tagħna l-mulej biex niftakru fih kemm iħobbna, kemm hu sabiħ. Jiena rrid nibżalihom il-fjuri ma naqtaħħomx mill-ġnien għax dawk tagħhomna l-mulej u jsaqqihom bl-ilma tax-xita, jibgħat ix-xemx biex jisħnu, ħalli jiftħu u jsiru sbieħ. Mulej, kemm għamilt affarijiet sbieħ għalina, irrid nerġa' ngħidlek grazzi.